Il-jum tal-ħat huwa wieħed speċjali għal min jisma' l-kelma tal-mulej u dak tal-lum kien aktar minn oħrajn. Hekk kif il-knejjes reġgħu fetħu l-bibien tagħhom biex b'miżuri preventivi dew jilqgħu n-nies għaċ-ċelebrazzjoni tal-quddies. Kruta One News żar il-Bażilika ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid u tkellem mal-kappillan Dun Mark Andre Camilleri li tkellem fuq l-importanza li l-quddies issir b'nies preżenti fil-Knisja. Ovvjament, differenza hija differenza enormi għalina, mod speċjali niċċelebraw l-Ewkaristja tal-ħadd u anke issa bħalissa fi żmien il-għid iktar u iktar hija l-mod kif aħna nerġgħu ngħixu dak li jgħix Ġesu fil-mewt il qawmin tiegħu, dak li jgħixu l-ewwel apostli li mill-bidu nhar ta' ħadd kienu jiltaqgħu biex jiċċelebraw l-Ewkaristija flimkien mad-dixxipli u dak li tant martri taw ħajjithom għalih tul is-sekli, ġifieri għaliex hija tant essenzjali għalina li ninġabru flimkien biex niċċelebraw l-Ewkaristija. Waqt l-omelija l-kappillan semma kif meta l-knejjes kienu magħluqin inħass aktar in-nuqqas ta' Ġesu għaliex in-nies ma kinux preżenti għall-mument tal-Ewkaristija. Dan ikkonfermaw in-nies infushom li kienu kuntenti immens qabel bdiet il-quddies. Sodisfatt u ferħan? Ferħan ħafna. Qoblu ħjar qudiesu. Ma l-qoddisa dejjem qoddisa. Nipreferi l-Knisja. Aħjar għawek, Ferħ kbiru. Fisrulna d-differenza bejn li segwu l-quddies fuq televizjoni għal dik li jisimaw il-kelma talla fil-Knisja. Mek edha viċin tiegħu u rċevejtu. Għax kun qed nitkellem ma' Ġesu ktar, speċi qed nagħmel parti tiegħi. Iktar għandek ħinek, għattaħin mal-mulej. Importanti li l-quddiesa ngħixuha bħala komunità u l-iskop tal-quddiesa hija l-għaqda ta' bejnietna. Ġifieri Kristu li huwa wieħed jiġi fina li aħna ħafna u aħna li aħna ħafna nsiru ħaġa waħda permezz ta' Kristu.